ċibsa jew ċibsa. Dan huwa ta' kliem ieħor kienu fil-qalba ta' diskussjoni li saret waqt seminar pubbliku organizzat mill-Kunsill Nazzjonali għall-Ilsiem Malti. Waqt dan is-seminar tresqu numru ta' proposti dwar l-użu ta' kliem mill-Ingliż fil-Malti. Prinċipju ewlieni li mistenni jkun imħaddan huwa li l-kliem mill-Ingliż jidħol biss meta ma jkunx hemm kelma bil-Malti. Madankollu fost dawk preżenti għamqa sħiħ għal kliem bħal dawn: naċċettaw fire extinguisher jew fire extinguisher. Imma mbagħad il-kelma helicopter miktuba la Maltija ma deriġ daqshekk kera. Kien f'dan l-isfond li l-Kunsill Nazzjonali preżenta setta proposti li jimbuttaw il-qudiem l-idea li kliem li daħal sew fil-forma grammatikali Maltija jibqa' jinkiteb la Maltija. Iżda l-mistoqsija xorta tqum fejn se taqta' linja. Kien għalhekk li hemm minuta l-idea li f'każ li ċertu kliem ieħor Ingliż jinbidel ferm mill-ortografija Ingliża dan ma jinkitibx la Maltija, iżda jibqa' jinkiteb bl-Ingliż. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evaris Bartolo li tkellem fil-bidu ta' dan is-seminar aċċenna fuq il-bżonn li kull deċiżjoni favur il-kitba Maltija ma tkunx waħda estrema. Tkellem dwar ħtieġa li l-pubblikaturi Maltin jibqgħu jappoġġjaw il-ktieb Malti u saħaq li l-Gvern irid jagħti iżjed appoġġ lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsiem Malti. Waqt is-seminar tqassam kwestjonarju biex kull min jixtieq seta' jressaq il-ħsibiet tiegħu dwar qatt ta' kliem mill-Ingliż fil-Malti. Wara li talaq il-konsultazzjoni pubblika fit-2 ta' Lulju li ġej, mistennija toħroġ il-pożizzjoni uffiċjali tal-Kunsill dwar kif jiġu miktuba kliem mill-Ingliż fil-Malti. Dan fid-dawl l-aħħar emendi dwar kliem mill-Ingliż fil-Malti ħarġu 32 sena ilu mill-Akkademja tal-Malti.